saret moda li l-lum inkabru l-pjanti tagħna ġod-dardana, però dan mhux dejjem possibbli forsi b'ħabba spazju kif ukoll mhux daqshekk faċli biex inti jkollok herb garden u żommu kif suppost, speċjalment meta inti għandek ċertu ammont ta' ilma li trittati u ċertu ammont ta' dawn il-pjanti għandhom bżonn jieħdu. U proprju hawnhekk ġewwa Showstopper għandna dal prodott li jismu Smart Garden. Din il-kumpanija ivvintat din l-innovazzjoni hawnhekk inti tista' tixtri dawn il-pozz li nkunu lesti biż-żerriegħa ġo fihom tal-pjanti fejn huma jistgħu jikbru bla effort ta' xejn min-naħa tagħna weħidhom. Basikament din it-teknoloġija fejn inti kull ma titgħamel titfa' l-ilma fil-qiegħ ta' dan il-kontenitur titfa' dan il-pot li jisu jisom daw il-capsules tal-kafe, imma ovvjament dawn huma kemika speċjali li ħolquba li ġo fihom ikun hemm iż-żerriegħa apposta li tintefa' ġo dan il-kontenitur u l-aġġett waħdu kompletament ikun jaf x'għandu jagħmel biex inti kabbarlek il-herbal garden tiegħek kif suppost. Bażikament li jagħmel jagħti l-ilma waħdu u jexel id-dawl waħdu wkoll. Mela din hija teknoloġija oħra vera interessanti għal dawk in-nies li dejjem xaqgħu jkollhom il-herb garden ġewwa d-dar tagħhom u jistanna s-soluzzjoni. Smart Garden.